Diversi artisti lokali naqdu flimkien sabiex jipproduċu 4 kunċerti virtuali bl-isem Ajta Waħda, blan illi jipromuovu jħeġġu l-għaqda nazzjonali. Ser jipparteċipaw uħud minn fost l-aqwa talent lokali b'ġeneri mużikali differenti, fosthom b'mużika popolari u produzzjonijiet klassiċi illi jpaxxu l-widna. Il-President tar-Repubblika George Vella faħħar din l-inizjattiva u sostna illi il-mużika il isbaħ lingwa li biha wieħed jista' jikkomunika ma' kulħadd. Filwaqt illi irringrazzja lill-entitajiet kollha konċernati li qed itellaw dawn il-kunċerti. Żied illi filwaqt li n-nies ser jitpaxxew bit-talent lokali ser jintalbu juru solidarjetà ma' dawk fil-bżonn. Il-talbilt tal-Malta Community Chest Fund Foundation dejjem jiżdiedu u għalhekk appella sabiex in-nies ikunu ġenerużi. Il-kunċerti Ajta Waħda qed jiġu preżentati lil pubbliku taħt il-patroċinju tal-President George Vella u ser jixxandru mill-ħadd li ġej fid-9 ta' filgħaxija fuq l-istazzjonijiet lokali, fosthom anke net, kif ukoll fuq il-mezzi soċjali.